imma ma tagħmel sens, u jiena li tinkwetani mhux ma tagħmel sens bħala proposta fiha nnifisha li tkisser dak li hemm. Għax bil-forsi tbaxxi l-standards, mhux se toqgħod tagħmel standards isma' ċentru ta' tfal irid ikollu dawn il-kundizzjonijiet, irid ikun f'dawn il-postijiet, rridu nirdoppjawhom ta'. Il-proposta tal-Partit Nazzjonalista tidher illi saret blaġla, m'hemmx studju fuqha, m'hemmx costings tagħha u allura aħna qegħdin ngħidu li ma rridux illi il-pajjiż jirriskja illi ikollu politika illi mhijiex sostenibbli. Il-sitwazzjoni kif qed tiġi proposta mill-kap tal-oppożizzjoni tagħmel hija disincentive il-punt li l-kosta dan kollu jikkwadriplika u s'issa l-kap tal-oppożizzjoni ma qalilniex u nħeġġiġkom biex tistaqsuh minn fejn ħajġib il-flus.